Ridley Scott qal li l-kumment li t-turisti m'għandhomx iżuruna kien wieħed b'sens umoristiku. Id-direttur ta' Gladiator 2 qal li Malta hija ġawra fil-Mediterran waqt li sostna li ħares il-qudiem li jerġa' jiġi f'pajjiżna. Id-direttur internazzjonali bazz stqarrija lit-Times wara li kienet li rrappurtat dwar dan aħbar li rikeb fuq għall-Partit Nazzjonalista u l-midja tiegħu. Ma' Times Ridley Scott qal li huwa kemm il-darba ġie f'Malta u Gawda fejn fiha ħadem dar madwar il-pajjiż u raħ jinbidel. F'pajjiżna huwa ħadem 4 films li huma White Squall, Gladiator, Gladiator 2 u Napoleon. Sir Ridley Scott iddeskriva lil Malta bħala bellezza u li tilqek. Tkellem ukoll dwar il-Belt Valletta li sejħela bħala post ta' ispirazzjoni artistika għalih. Sadanettant l-attur internazzjonali Russell Crowe kiteb fuq il-medja soċjali fejn wara ritratt mill-ajru ta' Dingley Cliffs. Hawnhekk huwa qal li din hija parti mill-kusta Maltija waqt li huwa wieħed mill-isbaħ postijiet u inkredibbli li wieħed jista' jżur.